Il-Partit Laburista jemmel li kull tifel u tifla kull żagħżugħ u żagħżugħa għandhom id-dritt tal-aqwa edukazzjoni. Dan għaliex l-edukazzjoni hija ċavetta biex fost l-oħrajn titwettaq il-ħolma tal-ġenituri li wliedhom ikunu aħjar minnhom. It-tlieta filgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat żar l-Università ta' Malta fejn flaqa li kellu ma' membri mill-Laqda Pals fuq talba tal-istess għaqda qal li din il-garanzija tħares fit-tul b'riżultati jidhru fi żmien 10 snin. Permezz ta' din il-garanzija persuna li jkun għala 16 sena u ma jkunx għadu fl-edukazzjoni jew ma jkunx għadu sab xogħol ikun inċentivat biex jidħol għal taħriġ speċjalizzat biex joħroġ il-potenzjal tal-persuna u għalhekk ikun imħeġġeġ jerġa' jidħol fit-tagħlim jew isib xogħol ta' kwalità. Joseph Muscat semma kif jekk nibqgħu kif aħna kull żagħżugħ u żagħżugħa se jkun ta' pis akbar għall pajjiż milli jekk tidħol il-garanzija ta' tagħlim taħriġ u xogħol. Filwaqt li nnota li din il-garanzija qajmet diskussjoni fost iż-żgħażagħ, Joseph Muscat qal il-Partit Laburista se jkun qed jimxi fuq il-mudell ta' pajjiżi bħal l-Awstrija u l-Finlandja fejn fil-prattika din il-garanzija kellha suċċess. Garanzija li tagħmel parti minn kampanji tas-Soċjalisti Ewropej b'allokazzjoni ta' 10 biljun euro għal il-mexxej Laburista li żied jgħid li huwa jemmel jagħmlu x'jagħmlu l-Ewropej pajjiżna irid ikun qabilhom. Min-naħa tiegħu segretarju ġenerali tal-Pals Ryan Spanjol qal li l-għaqda tilqab sodisfazzjon ir-rieda tal-Partit Laburista li jindirizza l-problema ta' żgħażagħ li ma jkomplux jistudjaw.